Fid-dawl tal-kwistjoni sensittiva ta' Malta Files, il-Gvern se jissokta jsostni u jfittex konsensus politiku biex Malta tibqa' ċentru importanti fil-qasam tas-servizzi finanzjarji. U jissostni l-viżjoni tal-Partit Laburista li pajjiżna jkabbar dan is-settur ekonomiku fundamentali għall-ekonomija Maltija, il-Prim Ministru Muscat ċenna li il-Gvern jemmen illi ħadd m'għandu jtappan is-servizzi finanzjarji fil-partiġaniżmu politiku. Ħanamlu dak kollu possibbli bħala Partit Laburista bħala Gvern biex ma jkunx hemm politiċizzar ta' din is-sistema. L-aħbarijiet li ħarġu fl-aħħar jiem jagħtuna ċans ta' attakk politiku għaliex il-persuni li qegħdin jissemmew fil-rapporti internazzjonali huma persuni mitħlassew tal-Partit Nazzjonalista. Uħud minnhom anke persuni li jagħmlu dikjarazzjonijiet politiċi fil-konfront tiegħi u tal-Partit Laburista ftit tal-ġimgħat ilu li tkellmu f'meetings tal-Partit Nazzjonalista. Il-Prim Ministru għal dan f'mument fejn fir-rapporti internazzjonali qed jissemma iben l-eks Prim Ministru Lawrence Gonzi, David Gonzi. Il-Prim Ministru kien ċar. Aħna ma jimpurtanix mill-ismijiet, jimpurtana mill-pajjiż. U għalhekk ħankunu qegħdin niddefendu lil dawn il-persuni għaliex ħankunu qegħdin niddefendu b'dan il-mod lil pajjiżna. Sa mill-ewwel jum meta feġġew l-artikli ta' konsorzju ta' ġurnalisti li fetħu attakk fuq il-kompetittività tas-sistema tat-tassazzjoni Maltija, Muscat appella lil Simon Busuttil biex jingħaqdu l-partiti. Xi ħaġa li Simon Busuttil ma jidirx kommess li għamel lanqas għal ġid tas-settur. Hija kwistjoni ta' attitudni, kap tal-oppożizzjoni għandu opportunità illi jieqaf jaħdem kontra l-pajjiż, jieqaf jitkellem kontra il-pajjiż, naħseb li dak ikun altru minn biżżejjed. Muscat qal li qed jistenna mqar sinjal ta' rieda tajba min-naħa tal-kap tal-oppożizzjoni fġieħ pajjiżna u mhux fġieħ punti politiċi. Illi mhux jibgħat mixed messages, illi jekk irid joqgħod jitkellem kontra il-pajjiż u jirewwaħ kontra l-pajjiż fuq issues kif għamel fil-Parlament Ewropew, ma jridx jikkollabora u jiġi jqum li jitfattajn fuq isem pajjiżna. Mbagħad fuq il-Malta Files għax hemm persuni min-naħa tal-Partit Nazzjonalista involuti anke persuni li tkellmu fil-mass meetings biex jitkażaw ruhom Alla jbierek fuq issues oħra, mbagħad irid jikkollabora. Nikkollaboraw fuq kollox bla kundizzjonijiet. Il-Prim Ministru għamel referenza reazzjoni ta' Simon Busuttil li jkeċċi ċ-ċermen tal-Awtorità Regolatorja Maltija, il-Professur Joseph Bannister. Azzjoni li Muscat innota li legalment ma tistax issir u għalhekk irrimarka kif hija perikoluża li dak li qed jaspira li jkun Prim Ministru jiftaħar li jagħmel dan. Minkejja dan il-Prim Ministru qal li Bannister se jirreżenja sal-aħħar tas-sena minn jeddu għal raġunijiet personali u li Gvern ġdid Laburista irid jemenda l-liġi biex fost oħrajn tipprovdi x'inhu r-rwol taċ-ċermen filwaqt li toħloq l-irwol ta' kap eżekuttiv.